Xogħlijiet li ilhom li bdew minn Jannar fi Triq Borġ Olivier fir-Rabat twaqfu għal kollox sabiex jinbdew xogħlijiet f'toroq oħra. B'din it-triq issir waħda perikoluża għal dawk kollha li jgħaddu minnha. Fejn qabel wieħed kellu l-aċċess li juża din it-triq bħala two-way, issa ngħalqet minnaħa minnhom permezz ta' barrikati. Iżda diversi sewwieqa xorta jgħaddu minnha minħabba nuqqas ta' sinjali u gwidi. Persuni li tkellmu ma' Net News stqarrew id-diżappunt tagħhom minħabba li waqt li kienu qed isiru x-xogħlijiet f'din it-triq, il-ħaddiema ma kinux jaħdmu ta' spiss u probabbilment huwa għalhekk li x-xogħol waqa' lura. Waqt li wieħed ikun għaddej minn din it-triq ma jistax ma jinnutax ukoll in-nuqqas ta' aċċessibilità anke fuq il-bankini. Bankini li bdew ix-xogħlijiet fuqhom u li bħalissa jinsabu mottija binjama jew sempliċiment barrikati tal-plastik. Wara diversi ġranet ma jsir l-ebda xogħol f'din it-triq, jidher li ftit jiem qabel l-imnarja it-triq ingħatat kissja tarmak sabiex jitnaqqas ftit mid-gergir ta' dawk li kienu se jgħaddu minnha sabiex imorru jiċċelebraw il-festi tal-imnarja fil-buskett. Xogħol li jidher li sar bl-għaġla minħabba d-dislevel li wieħed isib f'din l-istess triq.